Minn flok dajjef u dipendenti fuq kontribuzzjonijiet, pajjiżna jemmen li hemm bżonn flessibilità u aċċessibilità fis-sistema tal-Fundi Ewropej. Dan qalu l-Prim-Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jiltaqa' mal-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri Klaus Heiner Lahn. Fil-qofol ta' diskussjonijiet kien hemm il-qafas finanzjarju Ewropew għall-perjodu 2012 u 2027. Il-Prim-Ministru qal il-Kummissjoni Ewropea tifhem li Malta hija pragmatika filwaqt li sostna l-Gvern huwa pożittiv li tista' tinstab soluzzjoni politika. Il-Prim-Ministru fakkar li l-figuri kollha jikkonfermaw kif pajjiżna jassorbi l-Fondi Ewropej b'mod tajjeb ħafna u esprima l-fiduċja tiegħu li dan is-suċċess ikompli għax is-sistema Maltija hija b'saħħitha. Dr. Muscat tkellem ukoll dwar l-importanza tal-industrija tal-manifattura fl-Ewropa, qal li dan jista' jkun iż-żmien ideali fejn jingħataw l-inċentivi meħtieġa u sostna li f'dan il-qasam hemm potenzjal qawwi u għalhekk l-Ewropa trid tadatta r-regoli tagħha b'mod li tieħu konsiderazzjoni xejriet li juru kif kumpaniji tal-manifattura qed jerġgħu jibdew jersqu lejn l-Ewropa. Tema oħra diskussa kienet il-perspettiva kollaborattiva li adotta l-Gvern Malti quddiem rapporti tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur. Qal il-Gvern daħħal sistema fejn jagħti tweġiba formali u dettaljati għal kull rapport annwali tal-Awditur Ġenerali. Xuħud ħasbu li din il-proċedura tista' toħloq tensjoni, imma minflok wasla tal-kooperazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Minħat jew il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri Klaus Heiner Lahn awgura li Malta l-istorja ta' suċċess li għaddejja minna. Lahn ta' ħajr li l-Gvern Malti tal-innomina li Leo Brinkat li fikliem il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna fil-qalba ta' relevanza politika f'temi bħal affarijiet barranin, l-iżvilupp u l-migrazzjoni. Il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri temm jgħid li jinsab iffukat biex isaħħaħ l-arfin tal-pubbliku fuq ix-xogħol li twettaq din l-istituzzjoni li llum hija ffukata inqas fuq awditjar klassiku finanzjarju u iktar fuq awditjar tar-riżultati miksuba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.